Il-budget 2017 jinkludi pakkett 20 miżura li se jolqtu l-pensjonanti direttament, b'mod speċjali dawk li ma benefikawx minn ħafna miżuri fis-snin li għaddew biex dawn ukoll igawdu minn livell ta' ħajja aħjar. F'konferenza ta' aħbarijiet il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia irrimarka kif mal-miżuri l-kbar bħal żieda diretta fil-pensjoni u tneħħija tat-taxxa hemm bosta oħra. Miżuri li għalkemm jidhru iżgħar iħallu impatt kbir fuq bwiet l-anzjani u rabathom. Fosthom it-tneħħija tal-min stess biex l-uliet li jieħdu ħsieb il-ġenituri tagħhom id-dar jikkwalifikaw għal pensjoni tal-wens. Pensjoni li żdiedet b'35 € fil-ġimgħa għal 140 €. Biex hemm min dawn il-140 € se joħodhom għall-ewwel darba. L-allowance għal-carer ukoll se tiżdied mod sostanzjali. F'każ fejn il-pazjent juża wheelchair jew ikun fis-sodda, din se tinbidel f'Increased Carers Allowance u se titħallas lil dawk il-carers inkluż il-miżżewġin b'xi kundizzjonijiet li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb il-persuna fir-residenza tagħhom. F'każ ta' anzjan b'dipendenza medja l-Carers Allowance jibqa' skont it-test tal-mezzi tal-carer u se jkun ta' 90 € fil-ġimgħa li jfisser 14 € fil-ġimgħa jew 728 € fis-sena iktar. Kien estiż ukoll il-proġett tal-Carer at Home fejn il-Gvern joffri sussidju su massimu ta' 5,200 € fis-sena. Il-budget 2017 ħares ukoll biex iżid id-dħul tal-anzjani minn investimenti kummerċjali, fosthom billi introduċa Government Saving Bonds għal 6 snin li jistgħu jinxtraw mill-pensjonanti biss u li ħallu rata timax ola milli joffri s-suq. Rifużjoni tat-taxxa fuq dividendi u tnaqqis ta' 10% fuq it-taxxa tat trasferiment jekk il-ġenituri jgħaddu n-negozju tal-familja għand l-ulied qabel imutu. Il-Ministru Edward Cicluna stqari li l-pakkett kollu ta' miżuri dedikati direttament għall-anzjani, inklużi l-grievances, jaqbes l-20 miljun € fis-sena, bil-kol eskluża. Fil-waqt li saħaq li dawn huma biss miżuri għal pensjonijiet preżenti u li l-budget tiħares lejn soluzzjonijiet sostenibbli għall-futur bħat Third Pillar Pension u l-inizjattivi li nħajru kumpaniji jorganizzaw pensjoni privata.